Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sar ħafna xogħol iżda qatt baqa' ħafna xi jsir. Dan qalu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri meta fuq il-midja soċjali wieġeb għal kritika li qed issir fuq il-ħabs. Qal li fl-aħħar ġimgħat iltaqa' ma' diversi persuni li għandhom opinjonijiet b'saħħithom dwar il-ħabs li ħafna minnhom ilhom jaħdmu mal-priġunieri. Żied jispjega kif ħafna minn dawn jgħidu li l-ħabs illum huwa ferm differenti minn ftit ta' żmien ilu hekk kif hemm aktar ordni u ndafa u m'hemmx droga aċċessibbli. Hemm ukoll servizz ta' saħħa b'saħħtu u iżjed professjonisti jaħdmu fil-ħabs. Il-Ministru Byron Camilleri kompla jgħid kif iż-żieda tal-professjonisti saret ukoll fi żmien li fil-ħabs żdiedet mod qawwi il-popolazzjoni. Semma kif hemm sfida minnhom li hija l-binja tal-ħabs li fih sar ftit li xejn investiment. Realtà kruċjali oħra li semma hija dik ta' persuni li huma vittmi ta' droga b'ħafna minnhom iridu jirrabilitaw. Hawnhekk qal li l-ebda riabilitazzjoni ma tagħti riżultati perfetti, iżda dejjem hemm lok li ssir aħjar. Hawn semma kif dan il-Gvern nieda l-proċess ta' konsultazzjoni fuq il-liġi tal-electronic tagging u semma wkoll kif il-Gvern daħal fi ftehim mal-għaqda midlam għad-dawl biex jgħinu il-familji tal-priġunieri. Qal ukoll li l-Gvern jirrikonoxxi li dejjem hemm lok fejn jagħmel aktar u għalhekk kien għalhekk li nħatar bord sabiex jevalwa il-proċeduri interni tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi. Dan il-bord se janalizza s-saħħa fiżika u mentali tal-priġunieri kollha u anke il-miżuri tal-ħabs għal prevenzjoni tas-suwiċidi fost l-oħrajn. Il-Ministru Byron Camilleri temm jgħid li d-diskussjoni trid tibqa' għaddejja bbażata skont il-fatti b'rispett lejn l-istituzzjonijiet li jwettqu xogħolhom.